Fl-MCAST saret l-ewwel konferenza bit-tema Fostering Collaboration in the Knowledge Economy. Konferenza li ffokat fuq 3 temi prinċipali: il-kollaborazzjoni bejn is-settur edukattiv u dak tan-negozju, il-mod li bih ir-riċerka u l-innovazzjoni jistgħu jgħinu l-kompetittività fin-negozju u l-mod li bih l-istudenti tal-lum se jsiru l-ħaddiema tagħda. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ippreżenta ċertifikati lil kumpaniji li ipparteċipaw. Dawn jinkludu kumpaniji ta' software, banek, kumpaniji tal-farmaceutika u tal-kura tal-anzjani, fabbriki tal-manifattura, kumpaniji tal-assigurazzjoni, tal-kostruzzjoni u tas-servizzi fil-komunità. Il-ħiliet li se jużaw il-ħaddiema tal-futur jiġu mirquma hawnhekk stqarr il-Prim Ministru f'diskors li wassal il-konferenza lejn tmiema. Saħaq fuq il-bżonn ta' ekonomija stabbli u l-abilità li s-settur ekonomiku dejjem jirriġenera ruħu. Fakkar li sa mill-ewwel xhur tiegħu dan il-Gvern ħaseb f'kunċetti innovattivi għall-ekonomija Maltija bħal ħabb marittimu. Enfasizza l-bżonn li l-iżvilupp fl-ekonomija jimxi id fit ma l-iżvilupp fil-qasam soċjali. Kien hawnhekk li rrefera l-Green Paper li għadha kemm ġiet ippreżentata u li titratta l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Aktar kmien indirizza l-konferenza l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li sostna l-istudenti Maltin jeħtieġ jifhmu dwar kif għandhom jiġu solvuti problemi fil-post tax-xogħol, kif għandhom jaħdmu fi gruppi u kif jikkomunikaw b'mod effettiv. Il-Prim Ministru stqarr li l-kollaborazzjoni bejn l-MCAST u l-imsieħba fin-negozju għandu jintuża bħal eżempju għall kumplament tas-soċjetà Maltija.